Il-Ministeru tal-Edukazzjoni ta' żewġ direct orders għal apparat li jsegwi l-itfal tal-iskola fi triqthom lejn u mill-iskola, apparat li b'mod tekniku jissejjaħ FOBS. Dawn iż-żewġ direct orders swew aktar minn 250,000 euro. Bil-gvern sa issa għadu ma tal ebda rendikont għala nataw żewġ direct orders u ma nħareġ ebda tender. Minflok il-Ministeru għażel b'mod dirett lil min jagħti dawn id-direct orders f'ċirkostanzi li żgur mhumiex eċċezzjonali skont kif jistipulaw ir-regolamenti tal-Public Procurement. Fid-dawl ta' dan kollu staqsejna lill-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima sabiex jagħtina raġuni għaliex inħarġu żewġ direct orders u mhux tender illi fih kulħadd ikun jista' jitfa' l-offerta tiegħu. Ma ħareġ tender ġifieri. Weġibt il-bieraħ waqt il-Parlament. Ma jekk tfisser jiġri bid-direct orders tfisser li inti tajtuh il-meritu intom da. Qed ngħidlek illi dak il-fatt li ġara fl-2018 weġib dwaru fil-Parlament. Li fl-2018 għax ma kontx inti Ministru tgħidli dak il-mod? Il-każ mhux il-każ jien qed ngħidlek li l-każ ġara fl-2018 wara li kien ħareġ tender ta' 5 snin fuq l-istess settur biex niftaħnu hekk u jiena qed ngħidlek illi l-bieraħ weġib ġewwa l-Parlament. Xorta ma ġibniex għax ma ħareġ tender. Nerġa' nsaqsik bil-forsa għax m'intix weġibni. Qed nerġa' ngħidlek li weġibt fil-Parlament. Intant wara l-vot tal-erba' fil-Parlament Net News talab ukoll informazzjoni lill-Ministru dwar l-AUM. Fil-fatt staqsejna lil Clifton Grima biex jgħid